Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Meta ntmid Ġesu, minnek tnislet il-ħajja l-umanità u nfetaħ baħar ta' ħniena d-dinja kollha. O għajn tal-ħajja, ħniena divina bla qis, imla d-dinja kollha u ferra lilek innifsek fuqna. Semmijaw il-grazzi li tixtieq u tlobu mal-merti tal-passjoni tal-Mulej Ġesu. O demmu ilma li ħriġtu mill-qalb ta' Ġesu bħala għajn ta' ħniena lina, jiena nafda fik. Amen. Inkomplu billi nitolbu flimkien il-kurunella tal-ħniena divina. Waqt it-talb tal-kurunella huwa importanti li nimmeditaw fuq il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. Ejja nkomplu nofru l-intenzjonijiet tagħna. Waqt din it-talba ninaqdu mal-om tagħna tas-sema u ma' Santa Faustina. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma aħna naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib imma ħlisna minn kull deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Jiena nemmen f'Alla, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, u f'Ġesu Kristu ibnu wieħed Sidna li kien ikkonċeput mill-Ispirtu Santu u twilet minn Marija Verġni, bata taħt il-ħaq ta' Ponzu Pilatu, salbuh, miet u difnuh. Niżel il-limbu mat-telet jum qam minn bejn l-imwiet, tela smawiet u jgħid fuq in-naħa tal-lemin Alla l-Missier li jista' kollox. Min hemm għandu jiġi biex jagħmel il-ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Nemmen fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-mafra ta' dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Missier Etern, jiena noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għad-dnubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha, fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għad-dnubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha, fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu.
ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għad-nubit tagħna u għal dawk tad-dinja kollha, fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għad-nubit tagħna u għal dawk tad-dinja kollha, fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għad-nubit tagħna u għal dawk tad-dinja kollha, fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġih il-passjoni ħarxa tiegħu. ħenna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Amen. Talba lil Ġesu ħanin. O Ġesu ħanin, aħna nemnu fik u nafdaw fik. Ejna li xaħna d-dajfa u blaħila. Għatina l-grazzja li nwaslu l-bnedmin kollha biex jarfuk u jħobbuk. U mimlin fiduċja fil-kobor blaqis ta' mħabtek, aħna nkunu nistgħu niġġieldu kontra l-ħażen li hemm fina u fid-dinja kollha, għall-glorja tiegħek u għas-salvazzjoni ta' ruħna. Amen.